għadda waktar minn 48 sija minn dun stap il-katavru tal-mara bulgara istat għawi ta' dekkompozizjoni. Nifmu li l-investigatori għadu miridu jamlu għaktar eżamijiet forensiċi biex ikunu jistaw jaslu għal-qattil. Għalek mumiex f-pozizjoni li jirra laxaw il-katavru ta' Irena Abidzieva għal-issa. Minn aktar investigazzjoni li saru ġie konfermat dak li zvela One News il-bjeraħ li Raġel Tork blizem ta' Mustafa ħarab minn Malta u mar l-Turkija kien il-konfermatu ukoll il pulizija elevat il-filmati miġbuda minn kameras ta' sigurtà tal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. Minn dawn il-filmati ġi stabilit li Mustafa qata' l-biljett tal-ajru fit-30 ta' Mejju, x'aktarx l-għada il-lin nqatlet il-Bulgara, u ħalla Malta fuq titjira tal-Air Malta lejn Istanbul il-ħamis li għadda fis sitta ta' filgħodu. Kien jumejn wara l nstab il-katafru. Irena Abadzieva instabet maqtula berbejn in daqqa ta' sikkina dan u għattini omicidju din s-sena wara tar russa Julia Kalenina ta' 28 sena il-li instabet maqtula fil-31 ta' jannar f'għata fl-appartament taħħa fi xemxija. B'dan iqtil il-polizija kuzaw l-lom il-vitma Tamara Bubekova ta' 58 sena.